Wedit ripetuti fuq la maqsuma bħal budget tal-2022 kif kien mistenni fil-budget tas-sena d-dieħla l-Gvern ta' Robert Abela reġa' naqas milli jagħmel referenza għal fatt li 3 sptarijiet pubbliċi għadhom f'idejn Stewart Healthcare u kemm dan se jkun qed ifisser finanzjarjament għal pajjiżna. Barra minn hekk il-fatt li dan il-kuntratt se jibqa' dej ifisser ukoll li matul is-sena d-dieħla se jkollhom jinkrew faċilitajiet addizzjonali fl-Isptar Mater Dei minħabba żieda fid-domanda tal-kura. Dan ifisser li l-Gvern se jżomm il-kuntratt skandalus tal-isptarijiet u se jibqa' joħroġ il-miljuni ta' euro. Minnaħa l-oħra, il-Ministru repeta qatt ta' wedit li nisimgħu għall-aħħar snin fosthom bini ġdid tal-outpatients fl-Isptar Mater Dei, restawr tal-bereġ tas-saħħa u bank ġdid tad-dem, l-istess li jkun hemm cardiac suite ġdida, witiet riċiklati u li reġgħu ġew stampati kelma b'kelma għal issa baqgħu ma twettqux. Ma naqsux ukoll li jissemmew inizjattivi li l-Partit Nazzjonalista diġà ppreżenta u enfasizza dwarhom fix-xhur li għaddew fosthom dwar l-importanza li għandha tingħata lis-saħħa mentali, partikolarment wara l-effetti li ħallet il-pandemija tal-Covid. Madankollu hawnhekk lanqas intraba dwar meta se jibni sptar ġdid għal kura tas-saħħa mentali bil-weta tajt li jinbena sptar ġdid fis-snin li ġejjin. Bħas-sena li għaddiet il-Ministru ħabbar li se jsir restawr tal-bini tal-Isptar Monte Carmeli, xi ħaġa li suppost kellha ssir tul din is-sena. Ma semma xejn lanqas dwar x'inizjattivi se jkun hemm biex aktar persuni jitħajru jidħlu fil-professjoni tas-saħħa kemm bħala infermiera, carers jew anki tobba.